It-tkabbir ekonomiku matul din is-sena mistenni jkun ta' 3.7% ferm iżjed mill-medja tal-pajjiżi l-oħrajn taż-żona tal-Ewro. Il-medja tkabbir ekonomiku fil-pajjiż taż-żona tal-Ewro se tkun waħda minima ta' 1% li jfisser differenza ta' 2.7%. Dan jirriżulta mir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali li ġie ppreżentat il-ħamis filgħodu. Minn dan ir-rapport ħareġ li s-sena l-oħra, is-sena meta bdiet il-gwerra fl-Ukrajna u li ġabet kriżi tal-enerġija, l-ekonomija Maltija kibret bi kważi 7%. Il-medja tkabbir ekonomiku fil-pajjiżi fiż-żona tal-Ewro kienet ta' 3.5%. Dan ifisser l-ekonomija Maltija kibret kważi bid-doppju meta mqabbla mal-ekonomiji tal-pajjiżi taż-żona tal-Ewro. Waqt it-tnedija tar-rapport annwali, l-ekonomista Aaron Grech spjega li dan it-tkabbir ekonomiku ġie minħabba żieda fid-domanda domestika li tlaħħaq ma' dik ta' qabel il-pandemija u anke b'riżultat tal-irkupru fis-settur turistiku. Post l-oħrajn il-fatt li kemm il-familji kif ukoll il-negozji għandhom element ta' saħħa finanzjarja li permezz tagħha se jkunu jistgħu jkomplu jonfqu u jinvestu ferm aktar. Fi żmien il-pandemija ix-xokk ma laqatx ħafna il-bwiet tal-familji u tan-negozji u dawn issa għandhom element ta' tifdil li jistgħu ma jirrikorru għalih fi żmien li ġej. Huwa semma wkoll l-importanza tal-għajnuna li ta' il-Gvern sabiex il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel għall-familji u n-negozji jibqgħu stabbli. Dan wassal biex is-sena l-oħra ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna kienet inqas ferm mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Mod differenti minn pajjiżi oħrajn, il-familji u n-negozji ma kinux milquta b'xokkijiet kbar l-aktar fil-prezz tal-enerġija, pereżempju, kif ukoll anki ż-żieda fl-imax għadha ma daħlitx hawn Malta u dan qed ifisser li mod relattiv huma qegħdin f'qagħda aħjar minn familji u negozji f'pajjiżi oħrajn. F'dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali ħareġ ukoll li l-ekonomija Maltija mistennija tikber biżjed minn 3.5% is-sena d-dieħla u ta' wara. Hawnhekk l-ekonomija se tkompli taqbeż il-medja tar-rata ta' tkabbir ekonomiku tal-pajjiżi fiż-żona tal-Ewro. Ħareġ ukoll li rata tal-qatt f'pajjiżna se tibqa' waħda baxxa u bl-inqas li qatt kienet reġistrata fl-istorja. Dan fil-waqt li x-xogħol f'pajjiżna mistenni ikompli jiżdied fi żmien li ġej. Dwar l-inflazzjoni, dan ir-rapport juri li fix-xhur li ġejjin l-inflazzjoni se tilħaq l-ogħla punt, iżda sal-aħħar tas-sena din se tkun inqas minn dik tas-sena li għaddiet. Dan fil-waqt li s-sena d-dieħla u ta' wara din se tkun ftit iżjed minn 2%. Dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali juri wkoll li fit-3 snin li ġejjin id-dejn tal-Gvern se jibqa' inqas minn 60%. F'kummenti ma' News, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna, qal li dan ifisser li f'perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, l-ekonomija Maltija mhux se tkun f'riċessjoni. Hemm min ukoll jista' jidħol f'riċessjoni, però nista' ngħid li Malta mhix waħda minn dawn il-pajjiżi. Tant li d-dinamiżmu fl-ekonomija u b'saħħitha għadha tkun inqas minn tas-sena ta' qabel, però tagħti biżżejjed biex tkompli tipprovdi x-xogħol bil-rata ta' qatt baxxa u nisperaw li l-inflazzjoni dak il-front jibda jmajna wkoll.